Ir-rebħa tal-partit Syriza mhux biss toffri tama ġdida lil Greċja iżda anke lil ħsieb ta' Ewropa iktar soċjali. Jemmen dan is-soċjologu Michael Briguglio li ddeskriva r-riżultat Grieg bħala wieħed sinifikanti. Rebħa li tippreżenta Tama għall-Ewropa soċjali, ta' min ifakkar li Syriza mhuwiex partit kontra l-Unjoni Ewropea, però huwa partit li jemmen f'Ewropa li jkollha mudell soċjali u mhux mudell ta' awsterità. Is-sitwazzjoni fil-Greċja mhijiex l-iktar waħda feliċi, tant li l-livelli ta' qatt huma għoljin immens. Briguglio jemmen li kien dan li wassal għal din ir-rebħa li se tara lil Alexis Tsipras isir Prim Ministru. Fejn għandek gvern issa li ġie elett mod demokratiku li jrid li l-Greċja jkollha mudell soċjali, però l-Greċja għandha djun kbar, għandha faqar kbir, għandha problemi soċjali enormi li ħafna minnhom ġew ikkawżati mill-politika ta' awsterità li ġiet imposta fuq il-Greċja. Ħafna qegħdin jesprimu tħassib dwar l-impatt li din ir-rebħa tista' tħalli fuq l-Unjoni Ewropea, anke għaliex Tsipras kemm il-darba qal li jrid jinnegozja mill-ġdid il-ftehim tas-self li għandha l-Greċja. Iżda Briguglio jemmen li l-impatt ta' din ir-rebħa jista' jkun ukoll wieħed pożittiv għal pajjiżi bħall-Italja u Franza. Jekk il-Gvern Grieg jirnexxielu jinnegozja b'mod tajjeb mal-forzi Ewropej, naħseb din ħatat iktar saħħa lill-gvernijiet taċ-ċentru xelluk Ewropej bħal dak tal-Italja u dak ta' Franza